Welcome, friend. Se nirrakkuntalkom xi jokes. L-ewwel waħda jisima homework. Om ta' tifel fraħal leħħitu bil-bajro jikteb xi ħaġa fuq iż-żiemel li kellhom fl-għalqa. Hemm x'inti tagħmel, Gian? Staqsietu. Qed nikteb fuq dar iż-żiemel. Tik, u dan għalfejn? Għax il-miss qaltilna nikdbu 20 sentenza fuq ziemel. Number 2, home front. Ċetta, qed nosserva li l-qalzit tiegħi u mordi sal-irkoppa, għalilha żewġa. Iva mordi sal-irkoppa. U dan għaliex. Meta ttawalli l-wajer tal-ħadida tal-mogħdija li qilni li tlaqtek xahrejn imbagħad ngħaddi julek kollu. Surrealizmu. Il-jum fant kien għaddej fil-bosk u rifes nemla. Oh, sorry, qal il-jum fant lin-nemla. Irfistekux, sorry. Ma jimpurtax. Weġbitu n-nemla. Ma stajċ kont jien? Oħti nerf. Bejnietna, intom ġieli smajtuhom jgħidu il-mistoqsija oħti nerf? Propjament dik qed tkompli biċ-ċoħra, imma mhux dejjem ngħiduha. Il-proverbju sħiħ irid jaqra. Il-mistoqsija oħti nerf. U bint il-fittaġni imma apparti. Debbie, x'differenza tgħaddi miż-żwieġ għal lotterija? Issa jien naf ibni. Fil-lotterija tista' tirbaħ imma fiż-żwieġ le. Issa x'differenza tgħaddi bejn kumitat u lotterija? Issa l-qatni. Fil-lotterija tirbaħ il-minoranza. U f'kumitat tirbaħ il-maġġoranza. Tal-prezzijiet. Mara resqet fuq tal-ħaxix. Gian Marie, kemm hija dik il-ġidra? 10 cents, dik. I 10 cents. Fija daqs iż-żokra tat-tifel. Oħti, jekk ibnek għandu żokra daqs dik, murru riħ ta' bejt. Il-ġok li jmiss jisima fil-klassi. Teacher, boys, x'ikun jew aħjar x'inhu anonimu? Ħadd ma wieġeb. Kif? Ma tafux x'ikun anonimu. Min wara tinstema daħka kbira. Ha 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 ha. Minu dan il-pastat li qed jidħak hemm wara. Instema leħen. Anonimu, miss. Rimedju. Ma nanni marret ant it-tabib. Tabib, qaltlu. Meta nqum fil-għodu irħossni storduta. Kemm iddum storduta? Xi sija dott. Tajjeb, mela ebda qum sija aktar tard. U l-aħħar ċajta li għandi għalikom illum jisima il-permess. Kien hemm xi ħaddiema tal-gvern li riedu jagħmlu xi xogħol fil-għalqa ta' Modest mara kampanjola fuq tagħha immens. U kif daħlula letteralment fil-għalqa? Oj, hemm qegħdin taħġu li fil-għalqa x'bejn? Ġejna nagħmlu qarblu tad-dawl, oħti. L-ewwel nies qegħdin taħġu li fiż-żera. U t-tieni permess, għandkom permess?
Aw nara, għalli l-formen, għanna l-autorità, għaw n-karta. Modest daħlet ġewwa, ħarġet kelb seħdaqs bniedem li mill-ewwel ħeb għall-ħaddiema, dawk bdew jgħidu kemm jifilħu. Oroh il-karta, għaltilhom Modest, forsi jħallikom titklu.